it-toroq ta' pajjiżna mhumiex trakki ta' tliela u qed isir appell urġenti lill-awtoritajiet ta' pajjiżna biex jimpenjaw ruhom u jaraw li l-infurzar fit-toroq ikun b'saħħtu u sostenibbli. Infurzar li jkun kontinwu u mhux staġjonali. Kienet din it-talba b'saħħitha li għamlet l-Assoċjazzjoni tal-Kumpaniji tal-Insurance fi stqarrija fejn spjegat li 750 ċitazzjoni li jingħataw għal veloċità eċċessiva f'temp ta' 6 ġimgħat biss ifisser li hemm problema kbira fejn tidħol in-nuqqas ta' attenzjoni u rispett lejn il-liġijiet tat traffiku u s-sigurtà tal-pubbliku. Dan kollu ikompli juri kemm hemm bżonn ta' iktar viġilanza, komplittajt l-Assoċjazzjoni, illi fakret kif l-4 fatalitajiet li seħħew f'inqas minn xarejn huma konnessi mal-veloċità eċċessiva. L-Assoċjazzjoni tajt ċaru tont li dawn l-inċidenti ma jistgħux jiġu injurati. Fl-waqt li semmiet li l-veloċità eċċessiva mhux l-unika problema allarmanti li qed jaffaċċjaw it-toroq ta' pajjiżna. Hekk kif l-użu tal-mowbajl waqt is-sewqan huwa ta' teddida wkoll għas-sigurtà kemm tas-sewwieqa kif ukoll għal dawk li jkunu mixjin fit-toroq. L-Assoċjazzjoni tal-Assigurazzjoni qalet ukoll li s-sewqan veloċità eċċessiva li jsir taħt l-influwenza tax-xorb alkoħoliku jew id-droga kien ġie diskuss f'laqgħa li kellhom mal-Kummissarju tal-Pulizija. L-Assoċjazzjoni spjegat ukoll li s-sigurtà fit-toroq ta' pajjiżna ma jsirx biss permezz ta' ċitazzjonijiet u twissijiet oħrajn imma billi toħloq kultura ta' rispett. Dan fil-waqt li appellat lis-sewwieqa biex ikunu aktar responsabbli.